nsellim lek għall-programm ieħor mis-sensiela Xanti, programm ta' ftit minuti dwar psikoloġija għall-ħajja ta' kuljum. Żgur li waħda mill-aktar affarijiet illi nieħdu gost nagħmlu fil-ħajja hija niklu. Hija xi ħaġa li toġob il-kulħadd anke jekk hemm problemi marbuta magħha, tant hija xi ħaġa li b'xi mod narawha pożittiva li llum għandek saħansitra stazzjonijiet tat-televiżjoni li huma esklusivament iffokati fuq it-tisi u fuq ir-riċetti tat-tisi. Għaliex l-ikel sar arti mhux biss komunikazzjoni imma sar anke arti fih innifsu. Sakemm hemm ovvjament il-moderazzjoni kollox huwa tajjeb fil-fatt il-Griegi, il-filosofi Griegi kunu jgħidu illi element kruċjali biex ikollok is-saħħa, saħħa fiżika kienu qed jirreferu għaliha, kien li jkollok il-moderazzjoni, il-bilanċ. Il-problema tidħol meta ma jkollokx il-bilanċ, ma jkollokx il-moderazzjoni. Allura dan ħafna drabi jidħol għax fejn hemm il-bniedem ħafna drabi hemm l-element ir-realtà tal-abbuż. Xtaqt allura nitkellem fuq din ir-realtà, hija realtà li tolqotna mill-qrib li għandna l-Maltin u l-Awċin. Mhux biss għax inħobbu nieklu, imma għax ukoll għandna diversi problemi ta' obeżità, ta' ikel żejjed, problemi li ovvjament ser jagħmlu impatt negattiv fuq is-saħħa fiżika tal-bniedem in ġenerali. Għaliex din it-tema ta' obeżità tidħol ukoll taħt il-kappa tal-psikoloġija, tidħol ħafna. Kif kienu jgħidu anke l-Griegi, ġisem b'saħħtu ifisser ukoll moħħ b'saħħtu. Ma nistgħux naraw il-bniedem bħala frazzjonijiet, dipartimenti. Sek għandek id-dipartiment A m'għandu x'jaqsam ma' dipartiment B. Ir-realtà hija li l-bniedem irid narah bħala bniedem sħiħ, holistiku, wieħed u jekk jien għandi problema f'qasam, iċ-ċansu li dik il-problema ser tmiss ta' fetwa ħafna drabi b'mod negattiv oqsma oħra. Anki oqsma li minn barra jidru li m'għandhom xejn x'jaqsmu. L-obeżità sseħħ meta persuna tikol iktar milli suppost. U allura meta l-pis tal-ġisem jilħaq l-20% aktar tal-pis sħiħ ideali skont it-tul u skont l-età, hemmhekk ikollok problemi fiżiċi. Illi jista' jkollhom ukoll problemi f'aspetti oħrajn kif il-quddiem qed naraw. Immaġinak pereżempju inti għandek nofs kantum tfajtu ġo xkora u kull fejn tmur ġo karozza timxi bil-qeda dik li xkora qed tabbija lil darek qed iġġorra miegħek kull fejn tkun. Dak huwa piż żejjed, dak huwa problema żejda mal-problemi l-oħra li forsi diġà għandek u sta għalik x'tagħmel biha. Sta għalik x'tagħmel biha. Jalla fil-ħajja narfu nkunu aqlin biżejjed li ma ntaqlux lil nfusna bi problemi bla bżonn. Dan però jiġi b'kontroll, b'determinazzjoni u b'rida tajba. Inselmu.